F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Serata tajba minn hawn ftit ieħor ser jibda prime time tal-lejla. Il-lejla ser nospita lil Ramona De Pares, kittieba u editriċi. Ramona għalqet is-sena li għaddiet 2022 bil-kbira fil-fatt għalqet bil-pubblikazzjoni tagħha Katja Easy on the Tonic, biografija tal-ikona Katja Saunders. Ramona tiddeskrivi lil Katja bħala mara unika. Fil-fatt Katja kienet waħda mill-ewwel nisa Maltin trans li kienet tgħix ħajjita open kemm Malta kif ukoll barra minn Malta. Ramona għamlet xhur sħaħ tir-riċerka il-fatti għal din il-pubblikazzjoni, xhur sħaħ u intensivi. U fil-fatt Ramona tirrakkonta li dawn ix-xhur ma kienu faċli xejn. Il-lejla nisimgħu id-dettalji kollha. Prime time ħajibda issa. Prime Time, qed jiġi mossal lilkom grazzi għal This is the new Seat Arona at Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Serata tajba, u nilqakom għal prime time l-edizzjoni tal-lejla 18 ta' Jannar. Jekk tridu tkunu tafu d-dettalji kollha ta' x'qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi, l-aħjar li tidħlu fil-paġna ta' Facebook qiegħed intella videos bid-dettalji kollha ta' kif tipprepara dak li qiegħed inservi lill-mistiedna tiegħi. Illum huwa 18 ta' Jannar, jumejn oħra u l-ewwel xahar tal-istaġun tax-xitwa ikun għadda. Din l-aħbar żgur tilqaħħa tajjeb ħafna l-mistiedna tiegħi għax fil-fatt ix-xitwa ma tħobba xejn. Anzi, skont kliema min iħobb il-bart, ix-xita u r-rieħ. Nilqa' miegħi lill-kittieba u editriċi Ramona De Pares. Kif int Ramona? Tajba, grazzi. Is-serata tajba? Grazzi. Grazzi tal-leċċa tajt l-istadija, għajtek bil-band favorita tiegħek. Indunajt mal-ewwel smajta. Isma' grazzi għalik għandi band ġdida fil-playlist. Kuntenta ħafna mela kemm ma sbieħ imma. U vera ituk feeling tajjeb hekk il-mużika. Ħafna, they're so uplifting. Happy go lucky, da xej burdata tajba insomma. Daqs kemm infittex mużika fil-fatt ma ngħidilix favorita waħda mill-ħafna bands favoriti. Inqatta mhux nofs ħajti imma ejja ngħidu li Spotify huwa l-akbar ħabib tiegħi tista' tgħid u suġġerimenti u ħbieb u. Issa kurzita Ramona, meta tkun qed tikteb bil-mużika d-dajja u fil-klip? Ek le. Għax jew ħaġa jew oħra. Jew ħan nikkonċentra fuq il-kidba jew inkella ħan noqgħod nagħtikas il-mużika. U meta tkun tħobba l-mużika ħad toqgħod isek tkanta daqsxi. Mhux għax xi ħadd irid jisma' ninkanta ta'. Imma tkanta ninkanta daqsxi, eżatt. Ramona għandi bżonn ftit dettalji biex nirreġistrak. Isem ikun jom? Ramona De Pares. Ramona De Pares. Il-kunjom De Pares mhux komuni Malta, le? Le, mu komuni xej, fil-fatti naħseb kollha niġu, mhux naħseb kollha niġu minn xulxin b'xi mod jew ieħor. Ġifieri jekk naf lil xi ħadd De Pares was probably. Hemm ċans jeb second cousin, third cousin jew first cousin. Data ta' twelid? 24 July 1975. Tiċċelebra fl-eqqel tas-sajf. Iva. Fejn inti mwilda Ram? Imwilda ħattart. Mrobbija. Beltija. Professjoni? Mela, professjoni kittieba, editriċi, kont avukat xi darba, imma ma ġobni xejn ix-xogħol. Studjajt il-liġi inti? Mela, studjajt il-liġi warrant imma. Ma nimmaġinakx. Wis riġida il-professjoni bir-raġun sintendi u xekk. Ramona, din is-sena l-ġdida rġajt lura fit-tmun tal-magazine The Sunday Circle. Ekku, hawnhekk qed inħabbar tista' tgħid. Ramona, ix-xogħol ta' editriċi huwa xogħol stressanti jew xogħol sabiħ għax tista' ovvjament timraħ bil-kreattività? Taħlita ta' tnej ta' Owen, għax għandek ovvjament għandek il-kreattività li tat-tirani meta qed tiltaqa' ma' nies differenti tintervistom toħloq stejjer, narrativi, imma mbagħad hemm il-loġistika li hija jiġuk id-deadlines, hemm dak iċ-ċertu pressure li kollox imur tajjeb, illi tippackagġja l-magazine kif suppost, bilanċ bejn it-tnejn. Ramona, jekk dis-sena bdejta bil-kbir, is-sena li għaddiet għalaqta bil-kbir ukoll. Pratikament bil-pubblikazzjoni tiegħek Katja Easy on the Tonic. Hija l-biografija tal-ikona Katja Saunders. Meta tkellimna jiena u inti ddeskrivejt lil Katja bħala mara unika. Iva, hija mara unika u fil-fatt għalhekk l-MGRM milli hija l-organizzazzjoni tuħossib l-LGBTQI+ rights f'Malta iddeċidiet li tiffoka fuq ħajjitha u tiċċelebra u
turi daqsxejn, titfa' daqsxejn ta' dawl fuq il-ħajja inkredibbli li għaddiet. Hija waħda mill-ewwel mara trans kemm li għexet f'Malta apertament u laħqet ħafna affarijiet kemm Malta kemm barra minn Malta li ħafna nies lanqas biss dak iż-żmien u anke da żmien joħolmu bihom. Ramona, inti f'dan il-ktieb rid tippubblika fatti biss. Ekku, Iva. It-triq ma kienx faċli biex takkwista l-fatti. Lanqas xejn. Fost l-oħrajn rid taqtaħħa dal-bar dejjem jekk Katja kien vera miż-żewġ jew le. Iva, għax fil-fatti għandek il-kunjom Saunders illi suppost kien fil-fatt tar-raġel tagħha, però ma stajtx insib provi mal-ewwel għax kif kulħadd jaf fis-sebgħinijat ma kienx daqshekk faċli li mara trans tiżżewweġ raġel. U domt nfittex nagħmel riċerki online u fil-qrati tal-Ingilterra u fl-aħħar irnexxiel insib iċ-ċertifikat ta' żwieġ. Sibnieh u sibna wkoll l-loħt ir-raġel tagħha, li ir-raġel tagħha l-eks raġel tagħha m'għadux magħna llum, però irnexxiel inkellem lill-loħta u spjegat li vera fil-fatt kienet miż-żewġa. Żgur li l-ġurnata li wasal iċ-ċertifikat ta' żwieġ tagħha f'idejk. Illallu. Wasal qabel ma rnexxi li nkellem lill-oħt ir-raġel. Allura isni ma kontx għandi ċerta jekk jeżistix, kienu ġa qaluli li ħajjibatuhom mbagħad irċevejt notice illi ma sabuhx, allura mbagħad meta reġgħu qalu li batuh isni sakemm wasal. Ma rridx nemmen daqshekk ma li jasal l-envelop kbira xi huma jibatulek iċ-ċertifikat fiżiku mhux bl-email jew hekk. Ma stajtx nemmen. Katja f'Londra ma kien hemm l-ebda bit magħluq għaliha. Ekku, kienet, tista' tgħid li jekk issemmi isimha fit-tmeninijat, anke disajnijat, kulħadd kien jaf minni u kellha ġifieri tibqa' dieħla fl-iktar clubs importanti u esklusivi tipo Annabelle's u hekk, u kulħadd kien jieħu gost meta tmur għax kienet toħloq ċertu glamour, kienet diva ovvjament. Allura n-nies kienu jieħdu gost jarawha, toħloq dik l-atmosfera, daqsxejn paparazzi, daqsxejn drama, ma tistax tonqos. Jgħidu li kienet kollega u ħadmet ma' Bianca Jagger, l-eks mara ta' Mick Jagger. Mela, dik waħda mill-istejjer illi rrid daqsxejn niskopri l-fatti għax kien hemm set ta' ritratti fil-fatt, mudella partikolari u kien hemm il-caption with Bianca Jagger in New York, imma isek mhux billi il-ġurnaliżmu dak li għallimni trid tibqa' tiċċekkja mhux billi juruk il-fatti li u hemm. F'dan il-ktieb naqtawha darba dejjem. Taħħal kurzità, Jekk ħadmitx ma' Bianca Jagger. U għandek l-ispjegazzjoni kollha fil-ktieb. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. Ramona, ix-xogħol il-proċess biex publikaj din il-biografija ta' Katja Saunders kien kif immaġinajt qabel ma bdejt taħdem fuq jew differenti? Ejja ngħidu li ma bsarx li ħajkun hemm daqshekk xogħol mingħajr l-appoġġ tal-MGRM u partikolarment ta' Joe Grima ma kienx jirnexxieli żgur nispiċċa l-proċess tar-riċerka fil-ħin kelli ħafna għajnuna għax tant kien hemm nies illi rid tinsib rid nintervista allura konna nqattaw ħafna ħin nistokjaw in-nies fuq Facebook, infittxu, naraw, għax ovvjament ma kienx faċli biex issib lil kulħadd peress li Katja qattat ħafna żmien barra minn Malta. Literalment toħlom Katja kont. U qed ngħidlek fil-fatt insemmija fil-ktieb kuljum għax inti ovvjament meta tkun qed tieħu daqshekk parti intima tal-persuna illi kuljum qed tikteb fuqha, tistħarreġ fuqha, titkellem fuqha. Kuljum kont noħlom fuqha, kuljum. Ramona, suġġett kompletament differenti meta niltaqa' ma' kittieba, edituri dejjem ikollu kurżità fil-ħin liberu tagħhom x'jaqraw, x'taqra fil-ħin liberu tiegħek. Jiena nħobb ħafna edict tal-mystery novels, whodunits jgħidulhom. It-tip ta' Agatha Christie u hekk issa hemm revival qawwi grazzi għal films bħal Glass Onion u hekk, jiġifieri tieni mystery novel. It-tieni pubblikazzjoni tiegħek kienet ta' dak il-ġeneru? Kienet daqsxejn iva għax kienet kollezzjoni ta' stejjer osra u kienu daqsxejn dark ejja ngħidu hekk. Uħud minnhom dwar forsi qtil, uħud minnhom daqsxejn fantaxxjentifiċi, fantasy. Darba kont smajt li l-kittieba meta qegħdin jiktbu ktieb storja ta' ġeneru ta' delitt fuq dak l-istil, normalment il-proċess huwa li jibdew minn wara. Ġifieri pratikament jibdew mid-delitt u jimxu lura. Veru jew le? Naħseb li għandek raġun ta' għax meta niftakar l-ewwel li noħlom
l-aħħar biċċa tal-istorja, allura nasal fil-punt li rrid nasal f'moħħi. U mbagħad ngħid okej, kif se naslu f'dak il-punt u isek tagħmel ir-reverse u toħloq il-narrattiva bil-kontra. Ramona, ħamorru għal-waqfa żejra ta' riklami, kif niġu lura ħan nitkellmu naqra fuq il-pets tiegħek. Ramona tħobb ħafna l-annimali, però qatt ma immaġinajt minn ftit oħra ħassiru tafu wara r-riklami li kellha pet dat-tip ta' annimal li ħassemmi. Ħamorru għal-waqfa żejra ta' riklami. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida, speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca, ippakkjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra, pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fih stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja, essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Għandek it-tarbija bimnieħer imblukkat, Sterimar Blocked Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma baħar, jelimina l-konġestjoni fl-imnieħer ta' trabi biex ikunu jistaw jieħdu nifs aħjar. Għalhekk il-maġġoranza tal-ommijiet Maltin jażlu Sterimar għall-olidhom. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-folliet li ssib mal-prodott qabel l-użu. Baroness is a low-in-fat, lactose-free cheese, which is rich in calcium and natural milk protein. Baroness is made from Austrian pasteurized milk. Keeping you healthy, Baroness. My cat's poise is my inspiration. I love to help keep her this way. I feed her ProPlan's high-quality nutrition. ProPlan, chosen by remarkable owners for their extraordinary cats. Best Deal Properties. Għalkemm ngħix ħajja maġla qatt ma nissagrifika jklabnina. Is-sopa pommima ideali, magħmulin f'Malta minn ingredjenti friski, bla preservanti. Għand is-supermarket u ħwienet ewlenin issibhom fil-friġġ u letteralment kemm issaħħan u lesti biex tikolhom. Issib varjetà differenti ta' sopa pommima, konvenjenti u b'toma mill-aqwa. Int u l-familja tiegħek faċilment tikol bnin f'kull ħin tal-ġurnata grazzi għas-sopa friski pommima. Soup so good, everybody wants some. United Colors of Benetton. F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Nilqakom lura għal Prime Time il-lejla qiegħed fil-kumpanija tajba ta' Ramona De Pares, kittieba u editriċi. Tkellimna fuq l-aħħar pubblikazzjoni tagħha, Katja Easy on the Tonic. Fuq il-ktieb smajt ħafna nies jikkummentaw li pruvaw jixtru l-ktieb però ma sabuhx, veru? Żgur iva sold out l-ewwel run, però ħajbqgħu bidejhom vojta. Le, mhux se jibqgħu bidejhom vojta, suppost sal-ġimgħa d-dieħla pressab qed jiġi printjat bħalissa t-tieni run, jiġifieri daw kollha li qed jistaqsuni jibgħatul il-messaġġi u anke jirreġistraw fuq il-paġna tal-MGRM. Iva, il-ktieb daqs jkun available. Ġifieri ħajkollhom iċ-ċans jaqraw u jsibu d-dettalji kollha. Mela. Ramona, naf li tħobb ħafna l-annimali, però qatt ma mmaġinajt li kellek pet kif kellek. Ngħidulhom li ma tibta annimal u mhux wieħed kellek tnejn. Tnejn. X'kellek? Kelli żewġ tiġrieden u s-soltu nisma' li jisimgħu dik il-kelma kulħadd ja x'biża u hija kif. Ismani, veri ma l-ġrieden iħobbu l-ġobon ħanibdew minn hemm. Il-ġrieden iħobbu kollox għax letteralment jiklu kollox. Jekk hux tajjeb għalihom storja oħra mbagħad. Le, li tihom jiklu. Jiġifieri kont intihom
frott niexef, hemm l-ikel tagħhom li tista' tixtri ovvjament, biċċiet tal-banana żgħar, biċċiet tat-tuffieħ. U jirreaġixxu għal xulxin jilagħbu. Iva, mela li għandhom karattru personalità jiġifieri daqs pezz li jkunu akbar u jidrawk jitilgħu fuqek, joqogħdu fuq spallejk. Ġifier milli qed tgħid li mhux dejjem ġol gaġġa kienu jkunu. Le, ħasra mela, nkella jagħmlu ħajjithom ġol gaġġa mhux sew u xek. Kellhom gaġġam daqs imma konna noħroġhom jilagħbu jduru. Veru li darba kien mulek l-amara. Darba. Iktar minn darba? Jekk tkun xi ħadd li trid id-darbinna mhijiex ideali, għax ovvjament daw għandi issa għajek tal-amara kollha mgerbin. Ramona, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla vera ħadd gost nitkellmu però iktar vera ħadd gost li ħadni minn wara l-kwinti tal-kidba ta' din il-biografija vera interessanti. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla fil-fatt grazzi għal kolli u xalik għandna selezzjoni sabiħa ta' authentic Greek yogurt f'tomit differenti żgur li ser tagħżel il-verżjoni favorita tiegħek. Grazzi għal berokka li wkoll għandna numru ta' vitamini biex dejjem taffronta l-ġurnata bl-iktar mod enerġetiku kif ukoll grazzi għal yogi għalik għandna numru ta' tejt naturali biex talaq il-ġurnata m'hemm xejn isbaħ milli naqra te tajjeb f'dan iż-żmien tas-sena. Kif ukoll grazzi għal Sera Bajjada u Sky Spirit Fitness Lounge għalik għandna ktib tar-riċetti il-fuq minn 40 riċetta kollha kemm huma mill-iktar tajbin u iktar ma tħossikx gilti meta tikolhom għax kollha kemm huma vera healthy. Grazzi ħafna u l-lejla tajja. Grazzi Owen. Lilkom il-telespettaturi ngħidilkom grazzi tal-li kontu miegħi il-lejla. Nixtieq infakkarkom li għandna kompetizzjoni għaddejja flimkien ma' United Colors of Benetton. Nafu kollha kemm intom kemm tħobbu s-sales u allura tridu turuna kemm tħobbu s-sales billi taqbdu karta tikdbu I love sales fuqha u tieħdu ritratt tagħkom waqt li qegħdin iżommu din il-karta. U grazzi għal dak ir-ritratt li tibattunna jekk tkunu intom ir-rebbieħa żgur ma jiddispjaċikomx għax United Colors of Benetton ħajjieħdu ħsiebkom u ħajjieħdu ħsiebkom tajjeb. Qed nistennew il-parteċipazzjoni tagħkom permezz ta' messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook jew inkella Instagram tiegħi owenbonnici.tv. Nixtieqilkom il-kumplament tas-serata tajba, ħaniltaqgħu għada fit-8 u 10. Sa dan it-tant il-lejl tajjeb. Ciao. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. Esprit. Sterimar Block Nose Baby, prodott naturali, mamur mill-ilma bahar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Eva Garden. Oriental. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.